Insellmilkom u nistedinkom għas 27 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Passiġġata żgħira madwar il-Kunventana spiss ġanni niggosta il-ġmiel tal-ħolqien, l-eliqi tal-kampanja, il-port tal-imġar, il-baħar sabiħ u jienhom nieħu nifs il-ġewwa u l-barra dejjem ngħid kemm ħabna dan Alla ħallieq li tagħna din id-dinja kbira u sabiħa. Verament, l-ispettaklu tan-natura jfakkarna f'dak Alla li ħalaq dinja kbira u sabiħa għalina l-kol, frott l-imħabba tremenda illi għandu għalina. Imma mbagħad l-iskrittura tfakkarni li dan Alla ħallieq huwa missier li jindokra il-bniedem, missier li jindokra l-istorja twila tal-poplu tiegħu, missier li minkejja l-infedeltà ta' poplu magħżul kien kapaċi jibqa' jaħfer u jader u jħobb b'imħabba tal-għaġeb dan il-poplu. Xi ġmiel, Alla huwa ħallieq huwa missier illi jħobbna imma rid juri biex ngħidlek l-eqqel tal-imħabba tiegħu billi biex jifdil il-bniedem u jerġa' jagħtih ħajja ġdida, anzi jagħmlu ħolqien ġdid, bagħat lill-ibnu Ġesu biex isalvana. Kemm hu sabiħ meta nagħmlu passiġġata fil-paġni tal-Vanġelu u nosservaw u nikkontemplaw il-ħajja kollha ta' Ġesu, it-tagħlim tiegħu, il-mirakli tiegħu, ma fuq kollox l-għotja sħiħa tiegħu għalija u għalik fuq is-salib imqaddes fuq l-għolja qaddisa tal-Kalvarju. Propju f'dak is-salib deritinna u tidrinna l-eqqel tal-imħabba tremenda ta' Alla il-missier għalina l-kol. Alla missier, Alla liben. U mbagħad permezz tal-Ispirtu Santu li San Pawli sejjaħlu huwa l-imħabba ta' Alla illi ssawbet fi qlubna, illi aħna nistgħu nidħlu f'dan il-misteru kbir ta' Alla illi jħobbna permezz ta' Ġesu. U dak l-Ispirtu Santu moti lilna fil-magħmudija tagħna, dak l-istess Spirtu illi Ġesu stess kontinwament jonfoħ fuqna biex minkejja kull ċirkustanza ta' ħajja fil-ħajja ta' kuljum tagħna aħna nduqu l-benna tal-qawwa tal-imħabba tremenda ta' Alla għalina. Jalla f'din il-festa ta' Trinità Qaddisa nilqgħu it-tislima sabiħa illi llum jagħtina l-Apostlu missierna San Pawl. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu verament tkun magħna il-koll. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom islim.